Aktar pazjenti esprimu tħassib tagħhom dwar is-servizz li qed jingħataw mill-Isptar Mater Dei. Raġel li tkellem ma' One News fisser kif minkejja li l-kundizzjoni tiegħu tista' tkun waħda serja huwa ngħata appuntament għal sena oħra. Jina nitlef id-dem mill-parti tiegħi minn ħata wara. Kull meta nagħmel xejn nagħmel balla dem. Qalu li biex imur illum nagħmel appuntament għall-istrument. L-appuntament tawli għal Ġunju tas-sena d-dieħla. Mhix nilħaq niżvina jekk għandi xi ħaġa mhux ilħaq jien matura li għandi. Ir-raġel qal li minħabba dan id-dewmien se jkollu jirrikorri għand il-privat u jħallas kollox minn butu għaliex ma jiflax jistenna dan iż-żmien kollu. Spjega kif meta nduna bil-kundizzjoni tiegħu mar mal-ewwel l-emerġenza iżda tħalla jistenna 7 sigħat. Miegħu tistenna wkoll kien hemm anzjana ta' 72 sena li tħallit tistenna 8 sigħat. Meta din talbet għall-gvern għaliex kesħet tistenna, fl-isptar lanqas kellhom kutra xituha u minflok tawa li żar. Filmati amatorjali li waslu għand One News fl-aħħar jiem juru li l-pazjenti qed jitpoġġew fl-stretchers fil-kurituri mingħajr ebda dinjità. Dan minkejja li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kien qal li l-problema ta' fullar minħabba nuqqas ta' sodot hija problema tax-xitwa u li issa naqset sostanzjalment.